Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. F'dan l-aħħar programm eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, ħanispiċċa bl-eluq bit-tieni parti tal-omilija li għamel il-Papa San Ġwan Pawlu II fit-13 ta' Mejju tas-sena 2000 meta hu kien żar Fatima u hemmhekk iddikjara beati l-Franġisku l-Ċaċinta. Hemmhekk fit-tielet paragrafu ta' din l-omilija il-Papa jgħidlek: Fis-sema den sinjar ieħor ara dragun kbir mill-lewn in-nar. Dawn il-kliem mill-ewwel qari tal-Quddiesa ġaluna naħsbu fuq il-ġlieda kbira bejn it-tajjeb u l-ħażin. U juru kif meta l-bniedem wara pill-Alla huwa ma jistax isib ilena, iżda jispiċċa biex jeqret lilu nnifsu. Kemm kien hemm vittmi matul dawn l-aħħar sekli tat-tieni millenju? Niftakru l-orrur tal-ewwel u t-tieni gwerra dinjija u l-gwerra l-oħrajn fil-ħafna partijiet tad-dinja, il-kampijiet ta' konċentrament u tal-qerda, it-tindif etniku, l-persekuzzjonijiet, it-terrorizmu, l-ħtif ta' persuni, droga, l-attakki fuq il-ħajja qabel it-twelid u fuq il-familja. Il-messaġġ ta' Fatima huwa sejħa l-konverżjoni. Iwissil l-umanità biex ma jkollix taqsam ma' dragun li dembu kienes waħda mitlet kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. L-għana ħari tal-bniedem huwa l-ġenna, id-dar tiegħu tas-sew fejn il-missier tas-sema jistenna lil kulħadd bl-imħabba ħanina tiegħu. Alla ma jrid lil ħadd jintilef. Għalhekk 2000 sena ilu bat il-libnu fid-dinja jfittex u jisalva l-mitluf. U salvana b'mewtu fuq is-salib. Ħadd m'għandu jneżżal lil das-salib minn qawwietu. Ġesu miturxoxta mill-imwiet biex ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Fil-għożda tagħha ta' il-Verġni Mbirka ġiet Fatima biex titlob lill-irġiel u nisa biex ma jkomplux joffendu lill-Alla, il-mulej tagħna li diġà huwa offis ħafna. Huwa d-dispjaċir ta' li ġara titkellem. Hemm fin-nofs tad-destin ta' wlieda. Għal din ir-raġuni titlob lir-rajja żgħar, itolbu ħafna u għamlu sagrifiċċji għal midinbin. Ħafna erwieħ imorru l-infern għax m'għandhom lil ħadd li jitlob u jagħmel sagrifiċċji għalihom. Iċ-ċkejkna Ċaċinta ħasset u esperjenzat personalment tbatija kbira li ħasset il-Madonna billi offrit li l-anfisha b'mod erojku bħala vittma għal midinbin. Jum wieħed meta hija u Franġisku kienu diġà ħadu l-marda li tefathom f'qiegħ ta' sodda, il-Verġni Marija ġiet iżżurhom fid-dar tagħhom. Kif Ċaċinta tirrakkonta, il-Madonna ġiet iżżurna u qaltilna li dalwaqt kienet se tiġi u tieħu l-Franġisku fil-ġenna. U jistaqsitni jekk jien kont għadni nixtieq li nikkonverti iktar midinbin. Jien qedtilha iva. U meta wasal iż-żmien għal Franġisku biex jitlaq it-tifla żgħira tgħidlu wassal it-tisliet tiegħi lill-mulej tagħna u lill-Madonna u jgħidilhom li jien qed nissapporti kull ma jridu huma l-konverżjoni tal-midinbin. Ċaċinta kienet tant impressjonata bil-viżjoni tal-infern matul id-dera ta' 13 ta' Lulju li l-ebda mortifikazzjoni u penitenza ma kienet qiesha tant kbira biex issalva l-midinbin. Hija setet tgħid bir-raġun kollu ma' San Pawl jien issa nifraħ bid-tbatijiet tiegħi minħabba fikom għaliex bihom intem f'ġismi dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu għall-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Il-ħadd li għadda fil-Kolossejum f'Ruma kommemorajna l-ħafna xhieda għall-fidi fis-seklu 20. Fakkarna t-taħbit li huma għaddew minnu permezz ta' xhieda sinifikanti li ħallewna. Sħaba blaqat ta' xhieda qalbina l-fidi ħallewna wirt prezzjuż li għandu jibqa' ħaj matul it-3 millenju.
hawnhekk Fatima fejn dawn iż-żminijiet ta' taħbit kienu mħabbra minn qabel u l-Madonna insistiet għat-talb u penitenza biex jitqassru, jien nixtieq li nirringrazzja lis-sema għax-xhieda qawwija murija f'dawn il-ħajjiet kollha. U għal darb'oħra nixtieq niċċelebra t-tieba tal-mulej miegħi meta kont meħlus mill-mewt wara li kont ġejt ferud gravament fit-13 ta' Mejju tal-1981. Jien ukoll nixtieq nesprimi l-gratitudni tiegħi lil Beata Ċaċinta għas-sagrifiċċji u t-talb offruti għall-Papa li hija ratu ibati ħafna. Missier, infaħrek għax inti urej dawn il-ħwejjeġ li ċkejknin. Illum it-tifjir ta' Ġesu jieħu għamla solenni mill-beatifikazzjoni tar-Rajja Żgħar Franġisku Ċaċinta. B'dan ir-rit il-Knisja tixtieq tqiegħed fuq il-kandelabru dawn iż-żewġ ċemat li Alla xel biex idawwa lill-umanità f'dawn is-sigħat mudlama u taqtih il-qalb. Ħalli dawn jiddu fit-triq ta' din il-ġemgħa blaqat ta' pellegrini u ta' daw kollha li jinaqdu magħna permezz tar-radju u televiżjoni. Ħalli Franġisku u Ċaċinta ikunu daw li jgħin biex idawwa lil Portugal kollu kemm hu u mhu speċjali din id-djoċesi. L-aħħar kelmiet tiegħi huma lit-tfal. Eżis subin u bniet jien qed nara ħafna minnkom lebsin bħal Franġisku u Ċaċinta, tidru sbieħ ħafna. Iżda minn hawn u ftit ħin ieħor jew għada intom tneħħu dawn il-ħwejjeġ u r-Rajja Żgħar jgħibu. M'għandkomx jgħibu hekk hux. Il-Madonna teħtieġ lilkom kollha biex tfarġu l-Ġesu li huwa mnikked ħafna u l-ħwejjeġ ħżiena li jsirulu u jeħtieġ it-talb u s-sagrifiċċji tagħkom għall-midinbin. Itolbu l-ġenituri u l-għallima tagħkom biex idaħlukom fl-iskola tal-Madonna sabiex tkun tista' tallimkom tkunu tixbħu lir-Rajja iż-Żgħar li għamlu ħilithom biex jagħmlu kull ma talbithom hi. Jien ngħidilkom li wieħed jimxi iktar il quddiem fi żmien qasir ta' sottomissjoni u dipendenza fuq Marija milli matul snin sħaħ ta' inizjattivi personali billi jistrih fuq innifsu. Hawnhekk il-Papa jekkwata il San Luigi de Montfort mill-ktieb tiegħu id-Devozzjoni Vera lejn Marija. Kim b'dan il-mod li r-Rajja Żgħar saru qaddisinek malajr. Waħda mara li laqet il-Ċaċinta għandha fl-Lisbona meta semet il-parir tant sabiħu bil-aqal li tagħti t-tifla żgħira staqsitha min kien għallimula. Il-Madonna l-mituli weġbitha. Billi ddedikaw lilhom infushom ġenerożità sħiħa tmexxija tal-għalliema daqshekk tajba Ċaċinta Franġisku malajr laħqu il-quċċata tal-perfezzjoni. Hawnhekk eżistijej il-Papa Giovanni Paolo II fit-tieni parti ta' din l-omelija li għandi kif rajtilkom jiffoka fuq l-ewwel ħaġa il-messaġġ li l-Madonna ġiet teħlisna mill-ħakma tax-Xitan fi żminijietna. Ġiet turina li aħna m'għandniex inkunu mqabbdin ma' dan id-dragun Satana illi irid eżistijej ikisser. Irrid joħodna l-infern, irrid wassalna biex aħna noffendu l-Alla bid-dnub eżistijej. U l-Papa jenfasizza il-messaġġ tal-Madonna ġewwa Fatima li qalet tolbu ħafna u għamlu sagrifiċċji għall-midinbin. Ħafna rwieħ imorru l-infern għaliex m'għandhom lil ħadd li jitlob u jagħmel sagrifiċċji għalihom. Eżistijej. Messaġġ tremendament qawwi. U l-Madonna tiġi titlob l-tfal ifakkarna l-Papa Ġwan Pawlu II biex huma jitolbu jagħmlu sagrifiċċji biex l-erwieħ ma jmorrux l-infern għax Alla jridna l-ġenna. U rrid lilna nikkollaboraw miegħu f'din il-missjoni ta' evanġelizzazzjoni. Imbagħad il-Papa jifoka fuq iċkejkna Ċaċinta l-aħħar darba rajnih jifoka fuq Franġisku. U jgħid li Ċaċinta ħasset ħafna din il-weġġa tal-Madonna għall-erwieħ li qed jintilfu. U għamlet minn kollox biex toffri s-sagrifiċċji tagħha fid-dbatijiet tagħha fil-Mart għall-konverżjoni tal-midinbin. U hawnhekk il-Papa qed jagħmel anke stedina lilna eżistijej. Sabiex id-dbatijiet kollha li aħna ngħaddu minnhom narfu li mhumiex moħlija.
Imma ma' qudiem mas-salib ta' Kristu, ma' qudiem ma' Ġesu aħna nistgħu noffru kull sofferenza tagħna għal konverżjoni tal-midinbin. U f'dan kollu l-Papa jippreżentanna s-serje ta' martiri tas-seklu 20. Eżisti. U jgħid li dawn irid ikunu dawru tama għas-seklu 21 li aħna qegħdin ngħixu fih għat-tielet millenju. Eżisti. Aħna ma nistgħux ninsew x'ġara s-seklu li għadda. Ma nistax ninsew il-Madonna preparat minn qabel x'kien se jiġri. U ġiet tilqa' tippreveni fih, ġiet qassar iż-żmien permezz tat-talb u s-sagrifiċċji. Jurina eżisti l-Papa hawnhekk li mħabba anke li l-Madonna għandha lina. U ma jgħidilna wkoll ma ninsewx mid-tbatija li għaddew ta' qabilna fil-gwerer. Illum għaddejjin eżisti minn gwerer differenti mu speċjali minn terrorizmu. Ejjew aħna wkoll niġġieldu bit-talb, mu speċjali bir-rużarju, bis-sawm, bis-sagrifiċċji tagħna. Imbagħad il-Papa jagħmel stedina lit-tfal kollha proprja l-omilija tiegħu billi jistieden lit-tfal li huma wkoll jilqgħu il-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima li jidħlu fl-iskola ta' Marija, li jidħlu allura fl-iskola tat-talb u li anke t-tfal nagħlmuhom joffru s-sagrifiċċji tagħhom. It-tfal għandhom sem importanti fit-tiġdid tad-dinja, fit-tiġdid tal-Knisja, fis-salvazzjoni tal-irwieħ. Eżisti. U l-Papa Ġwanni Pawlu II interessanti illi jagħlaq l-omilija tiegħu billi jafda l-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima li tfal li ċkejknin. U kemm għandna bżonn anke aħna eżisti li tfal tagħna ma niddejqux inkellmuhom dwar Ġesu, dwar il-Madonna, dwar li huma wkoll jistgħu jitolbu għal konverżjoni tal-oħrajn tal-familja tagħhom taħuthom. Jalla eżistijej indaħlu fit-tfal is-sens ta' Alla. Jalla l-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima, messaġġ ta' riparazzjoni għad-nubit tad-dinja, messaġġ kbir ta' konverżjoni għal-midinbin, messaġġ kbir ta' mħabba, pjan ta' ħniena kif rajna fil-bidunet ta' dawn il-programmi eżistijej. Jalla l-pjan ta' ħniena li Alla ġi wettaq ġewwa Fatima permezz ta' Marija jilħaq l-bnedmin kollha, inkluż it-tfal, inkluż permezz ta' tfal. Jalla tant nies jiskopru mill-ġdid l-imħabba, jaċċettaw l-imħabba ta' Ġesu, jikkonvertu, iferħu l-qalb ta' Alla u jiġbdu tant nies lejh fl-imkien momna Marija. Nagħlaq dal-programm u bih das-serje kollha li għamilna mit-sena minn Fatima propju b'talba ċkejkna illi jagħlaq Ġwanni Pawlu II l-omilija tal-beatifikazzjoni ta' Franġisku Ċaċinta. Missier, infaħrek, għax inti ħbejt mill-orrief u d-denin, inti urejt id-den tiegħek li ċkejknin. Missier, infaħrek għal uliedek kollha, mill-Verġni Marija l-qaddejja umli tiegħek, Sarraja Żgħar, Franġisku u Ċaċinta. Ħall il-messaġġ ta' ħajjithom jgħix għal dejjem biex idawwal it-triq tal-umanità. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk, Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.